F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista żvela d-dettalji ta' kif it-tnaqqis ta' 40 miljun euro mill-budget tal-Gvern se jkunu qed jaffettwaw l-oqsma tal-ambjent, turizmu, bidja u sajd. Fil-qasam ambjentali l-kelliem ewlieni Laburista l-Ambjent Leo Brincat żvela kif il-Gvern naqqas b'10% l-fondi għall-inizjattivi ambjentali, bi 13% l-fondi fuq inizjattivi tal-enerġija alternattiva, bi 33% minn fuq il-Motor Vehicles End of Life Fund, 20% mill-immaniġġjar ta' riservi naturali, 40% tnaqqis fuq l-allokazzjoni favur l-afforestazzjoni ta' riservi naturali u 47% minn fuq il-kampanji favur l-ambjent. Il-Gvern ser ikun ukoll qed inaqqas €900,000 minn fuq l-Istrateġija Nazzjonali dwar l-iskart solidu, 60% jew €150,000 mill-Istrateġija għat-tibdil fil-klima u 50% jew €100,000 minn fuq inizjattivi biex jinxtraw karozzi tal-elettriku. Leo Brincat żvela wkoll kif il-Gvern se jnaqqas 44% mill-fondi tal-Environmental Upgrade Committee u 15% minn fuq il-Blue Met EU Programme. Settur ieħor li se jintlaqa drastikament huwa s-settur turistiku bit-tnaqqis ta' €2 miljun. Il-kelliem ewlieni Laburista t-Turiżmu Gavin Gulija qal li kważi €1,500,000 se jitnaqqsu mill-fondi allokati lill-Awtorità Maltija t-Turiżmu. F'din is-sitwazzjoni għal Gavin Gulija se jkun ferm diffiċli biex l-MTA jirnexxilha tattira l-istess numru ta' turisti li żaru pajjiżna s-sena li għaddiet. Il-kelliem Laburista tkellem ukoll dwar l-Air Malta u kif wara li l-Gvern għadda martirju l-ħaddiema biex jaċċettaw l-iskemi ta' irtirar kmieni, issa kienu informati li l-proċess jista' jieħu fit-tul u mhux neċessarjament ikunu aċċettati. It-tnaqqis ta' €40 miljun fil-baġġit ta' din is-sena se jkollu wkoll effett negattiv fuq is-setturi tal-bidja u s-sajd qal il-kelliem Laburista Anthony Agius De Celis. Agius De Celis elenka lista sħiħa ta' oqsma li se jaraw tnaqqis fil-fondi allokati lilhom, fosthom €100,000 fl-iskema ta' appoġġ lil bdiewa u €40,000 mill-fondi biex tkun indirizzata l-problema serja tal-bumun aħmar li jeqret il-palme. Il-kellema tal-Partit Laburista qalu li dawn id-dettalji waslu għandhom minn sorsi korretti, waqt li żiedu li jekk il-Gvern mhux qed jaqbel għandu jippubblika d-dettalji huwa fil-Parlament, xi ħaġa li s'issa rrifjuta li jagħmel.